talba ta' saċerdot fil-għaxija. Il-lejla mulej ninsab waħdi. Bil-mod il-mod il-knisja tbatlet mir-ħsejjes. Innistelqu u jien mort lura d-dar waħdi. Iltqajt mawħud sejrin lura d-dar wara mhix jaf l-imkien. Iltqajt ma' folla mdaqsa lesta biex titħol tara fidlu. It-tfal mulej jilgħabu fuq il-bankini ħdejn il-ġenituri tagħhom. Tfal ta' ħaddieħor li qatt ma ser ikunu tiegħi. Hawn jien mulej waħdi. Is-silenzju ibeżżani. Mulej illum not 35 sena. Bġisem bħal ħaddieħor. Lest biex jaħdem. Għal plesta li tħobb. Iżda li offrejt għalik. Veru mulej li inti għandek bżonni? Tajtek kollox mulej. Iżda nħoss li hija qiebsa. Qiebsa mulej. Li tagħti lilek innifsek meta tixtieq tkun ta' xi ħadd. Li tħobb lil kulħadd meta minti ta' ħadd, li tkun xejn għalik innifsek biex tkun kollox għall-oħrajn, li tkun bħall-oħrajn, għall-oħrajn, mal-oħrajn. Ibni, min tiġ waħdek, jiena miegħek, jiena fik, għandi bżonn bnedmin bħalek. Biex inkompli nitwielet u nifdil id-dinja. Għandi bżonnok. Għandi bżonn xuftejk biex inkompli nitkellem. Għandi bżonn ġismek biex inkompli nbati. Għandi bżonn qalbek biex inkompli nħobb. Ibqa' miegħi nitolbok, ibni. Hawn jien mulej dan u ġismi. Din i qalbi, hawn i ruħi. Għamel mulej li jien inkun kbir biżejjed biex niġħad id-dinja. Il-lejla hija tagħhom. Meta nħoss id-dinja tafas fuq spallejja nerġa' ntenni. Iva mulej, iva, naf mulej, mhijiex ċajta.